L-investiment ta' 4 miljun euro mħabbar mill-Prim Ministru din il-ġimgħa flimkien mal-Microsoft se jwassal għal qabża kbira fl-effiċjenza fil-ħidma u s-servizzi offruti mis-settur pubbliku. Minn barra appoġġ qawwi lil ħaddiema taċ-ċivil se jagħti servizzi aktar adegwati u fl-iqsar ħin lill-pubbliku ġenerali. Dan spjegaħ ma' One News Emanuel Darmanin, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija tat-Teknoloġija tal-Informatika, il-MITA, waqt li tkellimna miegħu fl-Expo li qed tittella fl-MFCC f'Taqali. Fil-ftuħ tal-Expo nhar l-erba' l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar dan l-investiment ġdid fl-odda speċjalizzata tal-intelligenza artifiċjali tal-Microsoft Copilot li se tkun disponibbli għal uffiċjali pubbliċi fuq il-laptops tagħhom stess. Għal daqstant One News talab lill-kap eżekuttiv tal-MITA biex jispjega x'se jkun qed jinvolvi l-Microsoft Copilot. Jiġifieri pereżempju, jekk jiena qed nuża għal-mod kelma-l-Word, sewwa, fiha jkun il-Copilot. Jekk għandi rċivejt 10 dokumenti ta' ċertu kobor, u rrid naqrom u nagħmel summary tagħhom, nista' nitlob il-Copilot jagħmel. Jew inkella jekk qed nipprepara l-presentation għal xi meeting, nagħtih il-punti, ngħidu min l-udjenza, fuq xi irid nifoka u nenfasizza u jagħmel l-ewwel draft. Waqt li qal li dan hu parti minn ftehim li l-MITA għandha ma' din il-kumpanija internazzjonali, il-Microsoft Copilot issa se jiġi provdut lill-livelli kollha tal-amministrazzjoni pubblika. Waqt li kompla jispjegalna x'jinvolvi l-użu speċjalizzat ta' din it-tip ta' għodda tal-aħħar teknoloġija, Darmanin qal li software bħal dan ma titallimx tużaħ kif ġipu laħaq. Jiġifier pereżempju, jista' jintuża l-Copilot minn programmers, minn developers li qed jikbu programmi għal sistemi tal-gvern. Ngħidu l-Copilot GitHub, sewwa. Jista' jintuża minn nista' cyber security, jiġifieri ikollok il-Copilot security, jaqra data minn sistemi diversi, jipproċessa fi żmien qasir li l-bniedem irid ħafna iktar ħin kieku biex jipproċessa u hemmhekk jagħtik l-insights biex imbagħad tkun tista' tiddeċiedi x'għandek tagħmel biex tipproteġi. U temm jgħidilna li permezz ta' dan kollu mhux biss se jgawdu 8,000 ħaddiem fis-servizz pubbliku, iżda anke ċittadin individwali għax jekk il-ħaddiema taċ-ċivili ikunu effiċjenti, allura s-servizzi mill-Istat lil pubbliku ġenerali wkoll se jkunu iżjed adegwati u fl-iqsar ħin possibbli. U għalhekk kif ħabbar il-Prim Ministru wkoll ħankunu qegħdin inniedu il-ċentru ta' eċċellenza operat mill-MITA bl-għajnuna tal-Microsoft u anke minn entitajiet u dipartimenti tal-Gvern għaliex dan mhix xi ħaġa li għamilta darba u daqshekk. L-ewwel nett irid ikun hemm sostenibilità fuq perjodu ta' żmien. Il-prodotti dejjem jinbidlu, in-nies jinbidlu. Jiġifieri importanti li jkollna dan il-proċess biċ-ċentru ta' eċċellenza li nżommu nies dejjem equipped u nifhmu il-proċessi u nimpruvjawhom.